Saret l-ewwel sejħa l proġetti ta' riċerka u innovazzjoni marbuta ma' teknoloġiji notfa, karburanti alternattivi, soluzzjonijiet ta' sħana u l-kesħa u enerġija mingħajr emissjonijiet. Dan il-proġett hu parti mill-programm Clean Energy Transition Partnership. Il-Kunsill għax-Xjenza u t-Teknoloġija, l-MCST, se jkun responsabbli għall-implementazzjoni ta' dan il-programm u se joffri €900,000 kull sena b'total ta' €3.5 miljun fuq 7 snin. Permezz ta' din l-iskema, riċerkaturi Maltin se jkollhom l-opportunità li jikkollaboraw ma' riċerkaturi barranin sabiex joħorġu b'soluzzjonijiet għall kriżi tat-tibdil fil-klima. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli qalet li riċerka u l-innovazzjoni huma ċavetta biex inaqsu d-dipendenzi fuq sorsi mhux rinnovabbli u neliminaw it-tniġġis. Għaldaqstant, programmi bħal Clean Energy Transition Partnership li jinċentivaw ir-riċerka u l-innovazzjoni f'dan il-qasam se jaqdu l-bżonn kemm lokali kif ukoll internazzjonali biex jinstabu fuels alternattivi u gradwalment isseħħ it-tranzizzjoni għal enerġija nadifa. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kit Azzoparditanti qal li dan il-programm juri biċ-ċar l-impenn fit-tul mill-Gvern Malti f'dan il-qasam. Permezz ta' dan il-programm se jiżdiedu l-opportunitajiet tax-xogħol u ta' riċerka ġdida, anki għall-istudenti. Illum ninsab hawnhekk fil-bini tal-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija fejn varajna programm ta' 3 miljuni u nofs, dawn il-fondi ġejjin minn fondi lokali u anke fondi Ewropej fejn jidħol il-Clean Energy Transition, il-qalba għall-enerġija aktar nadifa fejn riċerkaturi lokali se jkollhom l-opportunità li jikkollaboraw ma' riċerkaturi barranin ġejjin minn diversi pajjiżi madwar l-Ewropa. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Policino Orlando, saħaq li huwa ta' onur li l-Kunsill qed ivara u jipparteċipa bisħieħ fl-ewwel partnership tal-Horizon Europe, il-Clean Energy Transition, u għażit jgħid li dan se jkabbar l-interess fl-industrija fost l-akkademja u anki fost iċ-ċittadini. Bażikament din l-inizjattiva li nedejna llum hija intiża biex kemm jista' jkun tinkoraġġixxi players fis-settur lokali f'dak li għandu x'aqsam ma' clean energy, forsi jinkorporaw l-efforts tagħhom anke ma' partners barranin, alla fine lan ewlieni hu li naslu għal soluzzjonijiet għal dak li huwa probabbilment wieħed mill-ikbar sfidi li għandha d-dinja bħalissa il-kriżi tat-tibdil tal-klima. Din is-sejħa se tkun miftuħa mill-4 14 ta' Settembru sa 23 ta' Novembru 2023.